Viżjoni MZPN, tnedija ta' pjan li se jħares bir-reqqa il-ħtieġa u l-idejat taż-żgħażagħ u joħloq pjan fit-tul biex il-Partit Nazzjonalista ikompli jikber. Dan kien il-kliem tal-President tal-MZPN Joseph Grech fl-istess tnedija tal-attività fejn qal l-MZPN se tkun qed tressa iż-żgħażagħ f'direzzjoni ta' idejat ġodda li se jħarsu lejn pjan ta' 10 snin li ġejjin. L-ewwel pass għandu jkun 5 konferenzi ta' diskussjoni fej permezz tagħhom l-MZPN se tħares aktar lejn l-idejat oħra u ġodda taż-żgħażagħ. Inħarsu lejn ir-realtajiet anki lejn l-adolescenti, iż-żgħażagħ il-ġodda. Grech tkellem ukoll fuq il-fera l-ġdida tal-Partit Nazzjonalista Start li se tkun magħmula minn żgħażagħ tal-etajiet bejn l-14 u 17-il sena u li bis-saħħa ta' din l-inizjattiva il-Partit Nazzjonalista se jkollu leħen aktar żagħżugħ fl-ogħla livelli tiegħu fil-Kumitat Amministrattiv u anki fl-Eżekuttiv. Preżenti għal din it-tnedija kien hemm ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fejn qal li jrid li żgħażagħ jiġġieldu għal dak li huwa tagħhom li jsemmaw leħinhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li ma jridx jara żgħażagħ li jsegwu lill-Partit Nazzjonalista biss iżda li żgħażagħ jisfidaw lill-Partit Nazzjonalista u bekk jiftħu aktar il-binari tal-istess partit. Adrian Delija qal li jrid jagħti l-vuċi liż-żgħażagħ u lill-Partit Nazzjonalista jemmen bisħieħ li permezz tal-ħidma tal-MZPN iż-żgħażagħ jistgħu jsemmaw ferm aktar leħinhom.